Sena ġdida li għadha dominata mill-gwerra fil-lvant tal-Ewropa u dwar dan li tkellem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech hekk kif laqqa lil korpi diplomatiċi fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista għall-awgurju tal-bidu tas-sena ġdida. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jikkundanna bla riservi l-attakki tar-Russja fuq l-Ukreni. Fid-diskors tiegħu tenna li l-gwerra kellha impatt globali, speċjalment fuq is-sigurtà tal-provvisti tal-ikel ta' pajjiżi vulnerabbli u stqal li l-oppożizzjoni se tkun qed tibqa' tgħin lill-Gvern Malti fl-assistenza tiegħu lill-Ukrajna kif ukoll b'mod speċifiku fl-applikazzjoni tal-Ukrajna sabiex issir parti mill-Unjoni Ewropea. Il-kap tal-Oppożizzjoni jagħmel referenza l President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola hekk kif tenna li qed timplementa l-mandat tagħha bl-aktar mod professjonali u fakkar li kienet l-ewwel mexxej fl-Ewropa li żaret l-Ukrajna wara li faqqat il-gwerra fi frar li għadda. Bernard Grech qal li t-tmexxija ta' Metsola bla dubju se tkun qed issaħħaħ ir-reputazzjoni tal-Unjoni Ewropea internazzjonalment. Bernard Grech sostna wkoll li drittijiet umani għandhom ikunu fiċ-ċentru tal-politika mhux biss dik nazzjonali iżda wkoll internazzjonali. Dan fil-waqt li tkellem ukoll dwar it-tibdil fil-klima li jiteddida fuq livell globali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm id-diskors tiegħu billi jenfasizza l-importanza tax-xogħol diplomatiku li jsir mill-korpi diplomatiċi kif ukoll awguralhom il-kumplament tal-ħidma tajba għas-sena l-ġdida.